Il-fatt li nkunu f'tensjoni huwa sinjal tajjeb. Sinjal li jaħtem xi ħaġa fil-qalb tagħna li qed turina fejn il-verità. Jekk ma nkunux dit-tensjoni noqogħdu attenti. Imbagħad l-isfijiet isemmu anke t-tielet għażla, l-għażla fundamentali vera u radikali għal Ġesu għall Knisja. Dawk li akkosta kollox lesti li jimxu wara Ġesu anka jerfu s-salib biex ikunu dixxipli veri u jgħixu din il-kuxjenza kollettiva, jiġifieri l-verità kif ħallina Ġesu fih dan il-Knisja li temmina l-Knisja kollha u mhux uħud mill-Knisja. L-isfijiet ifaħru eżistijej din id-deċiżjoni radikali li anke jfakruna meta Ġesu jidilna ma tistgħux taqdu l-Alla lill-flus, mhux biss il-flus bħala element ta' poter li xi drabi ħodna kontra Alla, imma bi flus qed jinkludu dak kollu illi imuwa il-mulej. Ġifri qed jgħidulna għażlu dak kollu Ġesu, il-flus huma dak kollu li mhux Ġesu, li mhux il-valuri tiegħu, li mhux it-tagħlim tal-Knisja. Trid issir din l-għażla eżistijej bejn Kristu u fi kliem l-isfijiet dak kollu li jtellef il-bniedem milli jaqdi l-Alla. Irridu nagħmlu din l-għażla eżistijej. Dawk l-affarijiet li qed itelfuna milli jkunu dixxipli veri ta' Ġesu illum kemm qegħdin verament niddeċidu li ma nkunux f'kontradizzjoni kif qalulna huma. Illi nisiqlem u siqlaw. Il-Knisja f'Malta qed tipproponi firda. Qed tpoġġi sfida ta' firda li ma nibżawx li l-insara Kattoliċi juru bit-twemmin u l-imġiba tagħhom, mhux bil-kliem, mhux bil-paroli, il-lifestyle, l-għażliet, il-mod kif ngħixu, il-mod kif nitkellmu, il-mod kif nikkummentaw, il-mod kif nirraġunaw, ma nibżawx li jifridna mill-oħrajn. Din il-firda jeħtieġ li tidher sabiex ma jemminx jara l-Vanġelu vera kif inhu. L-isfijiet tagħna jgħidilna dan hu mument importanti li aħna qegħdin ngħixu fih. Ejjew ma nħallux x'għaddi eżistijej. Ejjew wkoll kemm aħna nitolbu l-grazzja d-don tal-qawwa tal-Ispirtu Santu biex ma nibżawx nidħlu f'din il-firda li l-mulej jrid jikkawża. U l-isfijiet tagħna jgħidulna dan qed ngħiduh b'imħabba urġenza. B'imħabba u urġenza, hija urġenti dan li qed jgħidulna. Kif qalulna huma stess mhux biex imbeżżaw lil xi ħadd, xejn minn dan, imma l-kuntest li qed ngħixu fih huwa urġenti li aħna nħdew id-deċiżjoni.